Stħarriġ li jsir kull xahar mill-Kummissjoni Ewropea fost il-konsumaturi madwar l-Unjoni kompla juri lil Malta bħala l-uniku pajjiż b'konsumaturi ottimisti. Ir-riżultat miksub għal Malta huwa t-tielet l-ewwa minn mindu beda jsir l-istħarriġ għal pajjiżna f'Novembru tal-2002. Kien biss f'Jannar u Frar tal-2018 li nkisbu riżultati aħjar minn dawk ta' Ġunju li għadda. B'kontrast, madwar l-Ewropa hemm pessimizmu kbir fost il-familji e kif qed jibatu minn inflazzjoni għolja u miżuri ta' awsterità kbira mill-gvernijiet tagħhom. Maġġoranza ta' kważi wieħed minn kull 5 Maltin sostna li s-sitwazzjoni finanzjarja tiegħu tjiebet u qed jistenna li titjieb aktar. Però l-maġġoranza ta' wieħed minn kull 8 persuni Ewropej qalu li s-sitwazzjoni finanzjarja tagħhom marret allar u jistennew li se tkompli tmur ħażin. Sa dan it-tant kważi nofs l-Ewropej jemmnu wkoll li l-ekonomija tagħhom se teħżin fi żmien li ġej, b'maġġoranza ta' terz jgħidu li l-qatt se jitla'. Dan is-sentiment qed iwaqqafhom milli jonfqu aktar bħalissa, speċjalment fuq oġġetti li jiswew ħafna u li jistgħu jgħaddu mingħajrhom bħalissa. F'Malta, ftit li xejn mistenni bidla fil-qatt, mentri li l-proporzjon ta' dawk li qed jidħlu għal xirijiet kbar żdied ħafna u jilħaq kważi wieħed minn kull 6 familji. Il-familji Maltin xorta sostnew li qed jżidu t-tifdil tagħhom matul dan iż-żmien.